Net fekruna ta' 5 snin reġgħet tinsab fl-ambjent naturali tagħha wara li dalgħodu ġiet rilaxxata fil-preżenza tal-Ministru responsabbli mill-Ambjent Miriam Dalli, uffiċjali mill-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi u studenti tal-Young Reporters for the Environment. Net ġiet salvata f'Diċembru li għadda f'Għawdex fejn kienet instabet bil-granċijiet. Hija ġiet salvata u kkurata minn Nature Trust Malta. Dawn huma l-kummenti tal-President tan-Nature Trust Malta Vince Attard. Blajnuna tal-era dina dewejni anke bi sponsors oħra biex seta tfiq u narġaw nirrilaxxawha fil-baħar u llum tlaqnija f'okkażjoni anke ma' tfal tal-iskejjel biex huma japprezzaw il-problema li joħloq l-iskart lill-biodiversità tal-baħar. Apparti mill-attivitajiet li ġew organizzati għat-tfal tal-Ekoskola ġiet imnedija kampanja bl-isem tal-Litterless. Din il-kampanja se jmexxuha l-Fondazzjoni għall-Edukazzjoni Ambjentali u Nature Trust Malta. Il-Ministru Miriam Dalli qalet li din il-kampanja se tkun qed tinforma lin-nies dwar l-impatt tar-rimi tal-iskart fl-ambjent. Din inniedu din il-kampanja biex ma narmux. Għaliex tajjeb inwasslu l-messaġġ li dak kollu li narmu mhux biss fil-bajjiet tagħna, però fit-toroq tagħna, fil-kampanja tagħna, f'pajjiżna jispiċċa fil-baħar u jispiċċa jikkawża konsegwenzi negattivi fuq l-annimali tal-baħar. Aktar minn 3,600,000 student minn aktar minn 6,000 skola madwar id-dinja pparteċipaw fil-kampanja Litterless f'dawn l-aħħar 11-il sena. Il-kampanja tnediet fl-2011 u għadha kif daħlet fil-5 fażi tagħha. Se tkun implementata f'7 ekoskejjel f'Malta u f'4 pajjiżi barranin sal-2025. Il-fokus għall-kampanja ta' din is-sena se jkun it-tniġġis u l-effett fuq l-ambjent.